Fittra li bagħtu lill-Speaker tal-Parlament id-deputati tal-Gvern fil-Kumitat Parlamentari għal Standards fil-Ħajja Pubblika iddeploraw l-atteġġament partiġan min-naħa tal-membri tal-Oppożizzjoni fl-istess kumitat u ċaħdu bl-aktar mod kategoriku li direttament jew indirettament xekklu jew qed ixekklu lill-Kumitat milli jiltaqa' u jwettaq xogħlu. Fl-ittra li ġiet ippubblikata fl-intir tagħha mill-Partit Laburista, il-Ministru Jonathan Attart u s-Segretarju Parlamentari Andy Ellul għamlu referenza għal stqarrija li ħarġu l-membri tal-Oppożizzjoni fl-istess kumitat dwar il-ħidma tal-kumitat bit-titlu "Il-Gvern ikompli jaħrab mill-Kumitat għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika". Id-deputati notaw l-atteġġament kontradittorju tal-Oppożizzjoni li fil-Parlament opponiet liġi mresqa mill-Gvern sabiex tipprovdi mekkaniżmu ta' żblokk fuq il-ħatra tal-Kummissarju tal-Standards fil-Ħajja Pubblika propju bilan li dan l-uffiċċju daqstant importanti ma jibqax vakat minħabba l-attitudni kapriċċjuża tal-Oppożizzjoni. Huma nnutaw ukoll il-Kumitat u l-membri kollha tiegħu iltaqgħu l-14 ta' April 2023 meta fil-preżenza tal-Speaker u tal-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika iddiskutew ma' rappreżentanti tal-OSCE proposti li saru qed isiru kemm dwar l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika kif ukoll dwar l-istess Kumitat Parlamentari. Il-Ministru Attart u s-Segretarju Parlamentari Ellul affermaw mill-ġdid l-impenn tagħhom li jaraw li kemm l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika kif ukoll l-istess Kumitat Parlamentari jiżvolġu l-ħidma tagħhom. F'dan ir-rigward qalu li tajjeb li kull komunikazzjoni u proposta ta' data u ħin tal-laqgħat ikunu koordinati b'mezzi uffiċjali.